فيها بالغلط على النظام. Merħba s-sib fil-għaxija, illu ħanitkellmu dwar il-Liverpool ma' xaħat li jżomm ma' Liverpool. Dalton, kif int? Tajjeb ħafna u fuq l-aħjar topic nistgħu nitkellmu. Fuq l-kwet li fem fih. Ħanibdew, għandek 5 minuti, tajjeb? Inti iżomm ma' Liverpool għax tkun tħobb il-Gerrard, jew inkella hemm xi raġuni iktar deep għaliex inti iżomm ma' Liverpool. Inżomma Liverpool għax kontrajt l-ewwel logħba tagħhom kienu qed jitilfu xi 2-0 u konna rbaħna 3-2 dak iż-żmien kelli 9 snin. Gerrard kien ma jilabx ġifieri mhux Gerrard imma ħabba Michael Owen. Kważi kiesa imma kważi kiesa. Imma min idaħlek imbagħad fl-atmosfera tal-Liverpool jien naf missierek, kuġinuk, jew smajt xi ħadd jgħid will never walk alone u daqshekk tħalt għaliha. Fanni naf missier żomma Manchester City ġifieri beda jiċċelebra llum fl-aħħar ta' ħajtu imma le Sijuwi kien qalli biex inżomm magħhom u bdejt inżomm mal-Liverpool. Naħseb ħabbatna jirrispondi jarmihom. Meta jitilfu l-Liverpool, x'tib ta' persuna jent? Tkellim nixħal 3 ijiem, jew ikollu lobo. Meta jitilfu l-Liverpool tkellimni xal ċertu żmien imma dis-sena kont grazzi għal Hamrun kont qed niċċelebra b'mod ieħor. Xu kellu U mal-Italja żommu xi ħadd? No. Le, għara, ta' xaw minn iżommu kollu xaħat ma' kullum kien. Meta rebħu l-lig, tajjeb ċelebrazzjoni tal-lig, fej kontent? Meta rebħu li kien kont qiegħed ġol ground nara l-logħba, kont wieħed minn dawk is-60,000 fortunati konna ġol ground. Ejwa sten qabel ma taqlebha. Imma kif iċċelebra ċamilt? Efimni, naqbżu nkantaw l-istess diska għal 30 minuta, diska ta' le, kienet id-diska ta' Chiesa, diska ġdida li pratikament hija korus ta' 8 sekondi tibqa' tgħaddej għal. Aħna ma nistgħux indoqqu għax inkella jkollna ħarsu r-rajt nitilfu nofs il-programm. Imma waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ovvjament kulħadd ra l-inqala. Fejn kont dak il-ħin inti? Mela waqt iċ-ċelebrazzjonijiet aħna konna dak naqsamna triq wieħed mill-grupp tagħna kombinazzjoni għaddit eżatt minn warajh u rajna ovvjament kollox għax seħħ eżattament warajna. Liema logħba tal-Liverpool ta' din is-sena. Rajta u għat imnalla nżomm mal-Ħamru. Il-logħba kontra Nottingham Forest. Kienet logħba verament bla sugu, logħba vojta, allura timnalla ħana l-Ħamrun, imma dak iż-żmien il-Ħamrun konna għadna ħażin. Fil-li jent kont l-imnejjek dak iż-żmien. Biex tikkonsla ftakar li nżomm mal-Inter, ġifieri ħana fiex qegħdin. Mal-Inter u mal-Furjana? Għara, tista' tkun Għandek xi ħaġa li tilbes għal good luck qabel il-logħba jnaf xi par kalzetti xi qalzitta taħt. Le, imma fil-bidu tas-season l-ewwel logħba li nirbħu fejn kun qiegħed neqpas għall-aħħar tas-season. Ġifieri dal-sena kienet id-dar fuq is-sofan fuq partikolar. Koxxa noqbajt nara l-lob kollu hemmhekk. Fanija naf vera dawk il-lobit li tlifna ma kontx qiegħed hemmhekk, imma mhux għax superstazzjoni. Jiena il-flok kollu ġalija, ma soħja ma jitlux. Mela, x'intik iktar uġieħ tażaq? Telfa tal-Liverpool, jew penalty kontra il-Liverpool, kważi iktar gravi, jew inkella il-4 tal-Marsa minn li traffiku u nġu fija jattart. Li ma jagħmellek l-ansjetà l-iktar. Il-traffic tal-Marsa. Għax dik tal-Liverpool il-logħba tista' titfija u ma taraħħix il-penalty ma traffic ħatkun ġo fih ma tistax tara għajnejk għax tibqa' moħħelek. L-importanti li ma tarax il-logħba waqt it-traffic tajjeb. Li kieku kellek tagħti euro għal kull sena li qed ejja din ħatkun is-sena tagħna mbagħad ma kienitx. Kieku kemm faddalt għandek ix-shares f'Anfield? Naħseb li kieku li kien ħaqna nirbħu ma rbaħniex għal ftit ħajja għadna dis-senajja tagħna, naħseb jekk kont nixtri 6 pastizzi għax forsi 3 snin kien hemm li kien ħaqna ma rbaħniex. Kiesa. X'għandhom speċjali supporters tal-Liverpool differenti mill-oħrajn? L-atmosfera, il-ground huwa ġifieri dak anke kull min jilgħab kontra Liverpool jgħidha u stess timijiet oħra ġifieri daw professionals li jmorru ġol grounds madwar id-dinja kollha. L-atmosfera hemm ġew tħossi ġew terremot literalment. So naħseb l-atmosfera, id-diski li joħorġu għal kull plejer kull sena ġifieri kull tibqa' dejjem. Kan għazza barra namluha, ma għalli għamil. Mux anke referis. Imma naħseb jien nemmen li hija l-atmosfera tal-brio li jafu jagħmlu bejn. Tal-aħħar, malaj. Fi 3 kelmiet xi tfisser li tkun fan tal-Liverpool, tlieta.
bniedem b'qalb kbira. Mela aħna għanduk il-medalja il-bħċa ħaġa oħra dis-sena tajjeb. Għajjewni jirħu. Għajjewni. Mela, jekk intkom tixtiequ li nġibu l xi ħadd jew xi suġġett partikolari flok Dalton għajdulna ibatulna hawnhekk għal ikun qiegħed wara l-ambure tagħna. Mela wkoll.